Fil-bidu tal-Presidenza l-aspettattivi tan-nies jidher li huma kbar għalkemm ħadd m'għandu jaħseb illi hi xi Madre Teresa. Hekk stqarret il-President Miriam Spiteri de Bono fl-ewwel intervista fuq Net Television, intervista li xandret waqt il-programm Net Live fejn irreferiet għat-temi importanti li semmit istess fil-ġurnata tal-ġurament tal-ħatra. Dawk it-temi għażilthom għax inħoss li huma temi attwali mill-qrib u li jinfondu li iħasbuni u jinkwetawni. Għalhekk kelli dak it-tip ta' speech, dak li jħassibni u jinkwetani. Miriam Spiteri de Bono spjegat kif hi kull diskorsi li tagħmlu għax tħossu u insistiet li l-aspettattivi tal-poplu wara id-diskorsi inawgurali huma kbar. In-nies jistennew ukoll li tmexxi l qudiem din l-aġenda li semmejt ilbieraħ. L-expectations jidher li huma kbar. L-expectations huma kbar għax inħoss li hemm issues li jippreokkupaw in-nies. Il-fatt li għall-ħatra tagħha kellha l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-Kamra taraħ bħala għajnuna kbira fil-ħidma tagħha, iżda b'umiltà qalet ukoll li wara d-diskors tħoss li faħruha żejjed. Jien Madre Teresa. U waqqas jien esperta tal-Kostituzzjoni. I have a working knowledge tal-Kostituzzjoni. Imma żgur li nara u nisma' kieku kellu jinħoloq xi ħaġa. Right? Illi jien navviċina il dawk il-persuni illi naf illi għandhom espertiż ħafna u ħafna kbar minn tiegħi. Dwar Għawdex il-gżira fejn twieldet il-President qalet illi dak li jolqot l-aktar lil-Lawċin mill-qrib huwa l-baħar li jifridna u l-isfidi illi dan iġib miegħu. Dwar il-prijoritajiet fil-ħidma tagħha bħala kap tal-Istat, il-President qalet illi għadu kmieni wisq biex tippronunzja ruħha. Miriam Spiteri de Bono hija l-11 President fl-istorja ta' pajjiżna, it-tielet President minn Għawdex u t-tielet mara illi qed tokkupa din il-kariga f'50 sena.